Il-pubblikazzjoni l-ewwel waħda tax-xorta tagħha. L-ewwel waħda tax-xorta tagħha hija bidu ta' sensiela. Għażilna li nissieħbu ma' Heritage Malta biex nagħmlu dil-pubblikazzjoni. Nissieħbu ma' Heritage Malta għas sempliċi raġuni l-ewwel ħaġa għad-dar tal-pubblikazzjoni ta' Heritage Malta wieħed jaf is-serjetà li timxi biha. It-tieni qed nitkellmu fuq patrimonju nazzjonali. Iktar ma inkatru l-arfin tal-patrimonju nazzjonali, iktar allura il-poplu jirrispondi lura u japprezza dak li għandu bħala patrimonju tiegħu. Min-naħa l-oħra għadna kemm stidinna wkoll il-Heritage Malta biex terġa' tidħol fi proġett magħna biex noħorġu t-tieni volum din id-darba fejn jidħlu wirt li għandu x'jaqsam mal-mużika. U allura dak se nkunu qegħdin narawh fil-bidu tas-sena d-dieħla. Jekk qed nitkellmu fuq din il-pubblikazzjoni li għandna, għandek 25 proġett. Għandek 25 proġett fuq medda ta' 7 snin li permess tagħhom il-Good Causes Fund biex ikun hemm ir-restawr biex ikun hemm il-konservazzjoni tal-arti u allura tal-patrimonju minn 13 il-parroċċa differenti. 25 proġett mifruxin fuq 13 il-parroċċa. Ovvjament, dawn mhumiex l-uniċi proġetti li sponsorja u li ħareġ il-flus għalihom il-Good Causes Fund. Good Causes Fund ma jisponsorjax biss affarijiet tal-arti u konservazzjoni, imma għandu ħafna proġetti li huma wkoll soċjali u filantropiċi. Il-konservazzjoni imma toħdilna wieħed u ieħor nofs l-ispiża li noħorġu. Huwa ta' pjaċir għalina li tħanna l dal-proġett. Huwa mezz ieħor ta' kontabilità, huwa l-mod kif aħna nuru dak li sar. Però iktar minn hekk huwa mod kif il-poplu jaraf iktar kemm importanti mhux biss li nippreservaw il-patrimonju tagħna, imma anki kif nippreservaw il-patrimonju. Kull min jinteressa ruħu u jara kif isiru il-konservazzjoni, ix-xjenza tal-konservazzjoni, dan il-ktieb għandu jkun fl-ixkafef tad-dar tiegħu.